Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabbel lill-Prim Ministru Joseph Muscat mal-mexxej tal-Partit Ingliż UKIP Nigel Farage il-wiċċ tal-kampanja barra fir-Renju Unit. Għamel dan waqt li kienet jindirizza lil kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit Nazzjonalista. Busuttil qal li meta l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hu Ewrorealista kien qed jingħaqad mal-kamp ta' Nigel Farage u Boris Johnson li kkampanjaw favur il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Saħansitra żied jgħid li l-istqarrijiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat huma ripetizzjoni ta' dikjarazzjonijiet ta' Nigel Farage. Għandna gvern populista, qal Busuttil. Simon Busuttil prova joħloq id-dubji dwar il-pożizzjoni li ħa pajjiżna dwar ir-riżultat tar-referendum u dan billi prova jagħti l-impressjoni li l-gvern iġġustifika r-riżultat meta semmiet il-kelma Ewrorealiżmu. Ewrorealiżmu li ddomina l-messaġġ ta' diversi mexxejja fis-summit li ltaqa' Brussell fl-aħħar jiem. Summit li kien deskritt bħala wieħed proattiv u dan għax fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat l-Unjoni Ewropea kienet determinata iżjed minn qabel biex tindirizza b'serjetà l-isfidi li għandha. Fattur minnhom hu kif l-Unjoni Ewropea tkun viċin in-nies. Fi-stqarrija l-Partit Laburista qal li d-dikjarazzjoni ta' Busuttil hija l-iktar analiżi baxxa li qatt-rajna minn wara l-vot tar-Renju Unit. Busuttil jingħaqad ma' grupp żgħir ta' politiċi elitisti, il-bot minn nies li m'għandhomx idea kif wasalna s-sitwazzjoni attwali u li ma jafux kif għandhom jaġixxu għaliha, fisser il-Partit Laburista. Il-kap tal-Oppożizzjoni huwa l-bot mill-bżulija tal-familji li jħossuhom aljenati minn politiċi bħalu u wkoll il-bot mill-ħsibijiet tal-mexxejja Ewropej. Simon Busuttil falla, temm jgħid il-Partit Laburista.